Kien nhar l-erba' l-ħabta tas-20 ta' wara nofsinhar li fi triq it-tela tal-Oqba Naxxar, coach mimlija tfal li kienet nieżla lejn ħallija ħabtet ma' trak li kien ġej mid-direzzjoni opposta. Madda anki ser xi ħġieġ tal-coach b'konsegwenza li 9 studenti sofrew xi ġrieħi. Ix-xufier tal-coach huwa Alal El Gejouzi ta' 38 sena, missier 4 tfal, Marokkin li ilu Malta għal dawn l-aħħar 20 sena. Alal irrakkonta li kienet ġurnata normali u li kien qed isuq it-tfal tal-iskola lejn id-dar. F'daqqa waħda meta kien fit-tela bejn iċ-ċimiterju ta' Ħallija u l-Emkast, ra trak kbir tal-ġebel li kien ġej mid-direzzjoni opposta. Ġibet mal-ġenb biex forsi għandu żewġ vetturi, iżda trak baqa' tira dirett lejh. Minn hawnhekk l-affarijiet marru ħażin, hekk kif ix-xarabank ta' Alal li taħdem b'sistema awtomatika ġara xi ħsara. F'daqqa waħda ġejt nafs il-brekkiet tal-handbrake ma nsib xejn. Bdejt nieżel mal-pista, bdejt nieżel jiena it-trak qisu bqa' tiela laqqas lasaq li mal-ġenb, in-niżla mhux ħalqala, ħajbqa' arranka dejjem tielaw bil-mod. U qed nara x-xufier iċċassa u jħares lejja. F'temp ta' ftit sekondi Alal kellu jieħu deċiżjoni għataħħa li jkun aħjar li jibqa' dieħel fit-trak min-naħa tiegħu sabiex ma jweġġanx it-tfal. Jekk nistaq ma ndħol ġol ħajt, jien kont nilqa' t-tfal kollha nilqothom u kien jieħu l-ġenb kollu u t-tfal kienu bil-qiegħdem biex ħajja naqla d-daqajn billi t-tfal jiena għandi terfjejt, t-tfal għadhom futur tagħhom għadu jibdew. Alal beda jgħajjad biex it-tfal jersqu lura u dimajnejh ġab l-4 it-tfal tiegħu u kien determinat li akkost li jweġġaw ma jweġġax li tfal tal-iskola. Sar l-impatt. Alal inqabdulu saqajh fit-tifrik tant li ma setax jiċċaqlaq. U bum, moġu trak. Il-ħin ma trak għat nara trak għat jafas fuqi u saqaj jisum ġewwek mal-ħadid muħlin. Fuq il-post inserta kien hemm tabib, Alal beda jokrob biex iresqu s-sedil lura sabiex saqajh jinħelsu mit-tifrik, iżda dan ma kienx possibbli. Ħaseb li ħajtu kienet intemmet. Għatlu mazdi għandi uġieħ u nwarza unajet saqajja muħlin, nwarza unajet jien hemm id-daqsek, kliftu li daqsek. Daqsek minn dinja. Wara 4 sigħat Alal stembaħ l-isptar, l-ewwel li għamel staqsa tfal tal-iskola. Tkellem magħna dwar kemm iweġġawh kummenti ta' nies li kkritikaw il-professjonalità ta' xogħlu. Qed jgħid kif jista' jkun dammu la biex jarakkawt trak qudiemu diħlu fih. Irid jkun dak il-mument, dak il-ħin, hemmhekk jkunu jafu. Il-kundizzjoni ta' Alal tiebet u jinsab lura mal-familja tiegħu. Alal jgħid li kemm ilu xufier, jiġifieri mal-20 sena, qatt ma jaf li ġralu inċident li jużguru li din ta' nhar l-erba' se jibqa' jgħodda b'waħda.